ta' kull sena qed tkompli tikber il-pressjoni fuq il-qasam tas-saħħa kemm dik fuq l-infrastruttura kif ukoll dik fuq ir-riżorsa umana. Mistieden fuq NetLive ma' Robert Cremona, l-President tal-Aqda tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN, Paul Patch qal li l-problema tal-iffullar mhix tissolva minn sena l-oħra. Ir-realtà werietna li għandna ċertu areas li ftaħnihom kuruturi baqgħu miftuħin is-sena kollha, li issa tiftu kuruturi ġodda. Xi ħaġa li qed wassal biex il-pazjent jitneżżam id-dinjità tiegħu. Patch spjega kif proġetti li kienu mfassla biex jisaħħu jkabru l-infrastruttura tal-isptar baqgħu ma sarux. Fost l-oħrajn semma l-outpatients li kellu jinbidel fis-swali, il-Mother and Child Hospital li kellu wkoll jinbidel u swali li kellhom jitilgħu ħdejn l-emerġenza u li baqgħu ma tlestewx. Da kollu baqa' fuq il-karta. U qed iħallas il-prezz il-poplu Malti. Qed indumu biex nibdew. Għax dawn ilhom proġetti jissemgħu snin. U qal li l-biżgħi li s-sitwazzjoni kif inhi indrat u li issa saret in-norma. Li tbeżżana qiegħda li issa ġiet indrat, business as usual. Il-pressjoni fuq l-infrastruttura hi wkoll riflessa fuq il-ħaddiema tal-isptar mill-amministrazzjoni l-isfel. Kemm ma' management, kemm minnaħa ta' infermiera, kulħadd trid jaqdi kemm jista' mod l-aħjar il-pazjent. U anke l-management ikollu jaħseb fuq sistema ta' kuruturi biex jilqa' dak il-flux ta' pazjenti. Li verament kulħadd għajja. Paul Patch tkellem dwar diffikultajiet li saru endemiċi f'Mater Dei u anke dwar il-fatt li l-pagi tal-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa m'għadhomx attrajenti biżżejjed biex jattiraw aktar nies lejn is-settur u li qed tissarraf f'infermiera u ħaddiema oħra Maltin fil-qasam tas-saħħa imorru jaħdmu barra għal pagi ferm aħjar. Mater Dei għandu medja ta' 3 jew 4 infermiera li jitilqu kull ġimgħa, sitwazzjoni li qed wassal biex tiżdied dejjem aktar il-pressjoni fuq il-ħaddiema li jibqgħu jaħdmu hemm. Il-President tal-MUMN qal li anke minant ta' Stewart, il-Maltin u l-Awċin baqgħu ma ħadu xejn. Jekk nitkellem minn qasam tas-saħħa, minn ta' saħħa, għadna ma ħadna xejn. U il-proġetti li kellhom jagħmlu Stewart, l-investimenti li kellhom jagħmlu Stewart, fosthom ġo St. Luke's u fosthom fl-Isptar Għawdex, ma sar xejn. Kristina Majra, għal Net News.